taħsbuni ċasta, imma jien kollox naf. Araġi. Dak għandu grazzja ma' dik, imma dik lanqas idea, dik tgħix kemm tħoffif taħar u dak tgħix kemm jistħi minna u dik troq tfarfar l-amara tfarfar mix-xogħol, l-oħra tfarfar sew u ma gednuma dejjem sal-art, hawn oħrajn dejjem bin-nervi u daw it-tnejn kemm huma supervi, dik trida tal-irjali. Imma żo, minflok noqogħdu nparlaw fuq in-nies, mhux aħjar naqraw xi ktieb. Ma pintoħi, ma nafxe, għat ma rajtek ħelu. Naqraw da, l-inkwatru maġiku, mara, inkwatru u koll. Naqraw. Mela. Lill-Arturo, kulħadd sar iħobbu mill-ewwel. Ir-re, ir-reġina, is-sefturi, il-kokijiet, il-ġardinara, in-nies kollha tal-palazz. Kulħadd tifisset lil dan il-kelb, bravu u mqareb fl-istess ħin. U Arturo mhux man-nies tal-palazz biss ħagrazzja, imma wkoll mad-dar il-ġdida tiegħu. X'differenza bejn torri u palazz? Fit-torri dejjem iduru jaqgħad fl-istess kamra, jara x'se jivvinta biex jgħaddi l-ħin. Fil-palazz kuljum jiskopri x'imkien jew xi ħaġa ġdida. Kien iqatta' ħin twil mal-prinċipessa Emma, jivvintaw logħob ġdid fil-ġnien, b'xi kuritur jew f'xi sala mwarba. Darba minnhom marru f'parti tal-palazz fejn qatt ma jmur ħadd. Marru hemmhekk apposta biex kunu jistgħu jqogħdu jitkellmu u jirrakkontaw l-istejjer mingħajr ma jismagħhom ħadd. Imma din is-sala mitluqa u mimlija nkwatri u lill-Arturo mhux bitux. Ma kienx jaf eżatt għaliex, imma beda jħoss li kien hemm xi ħaġa stramba. Hemm ndunat li Arturo beda jġib ruħu b'mod differenti u staqsitu għaliex. Ma nafx Emma, qalilha l-kelb imħasseb, ma nafx, imma xi ħaġa stramba żgur. Xi ħaġa maġika. U ma nafx jekk hux xi ħares jew xi ħaġa f'dawn l-inkwatri antiki u kważi mmermrin li hawn imdendlin mal-ħajt. U daqskemm ilhom hawn mhux bil-fors u xbitu Emma. Snin u snin twal, uħud minnhom inkwatri ta' nies li kienu jgħixu fil-palazz qabilna u oħrajn inkwatri biex żejnu. Jien din il-favorita tiegħi Ara. Ara, ta' din il-familja jagħmlu piknik. Arturo mela mhux tagħti kasi. Għax hawn xi ħadd iħares lejja, weġib Arturo mbeżza. Ta' żgur li hawn xi ħadd iħares lejk, qatlu Emma. Jien. Le, mhux int biss, jiġifieri. Issa qed ipespissli wkoll, qalil Arturo u jħares lemmu l-hawn ippanikjat. Jiena ħarsu lejja, instama jgħid leħen misterjus. Issa anke jien smajtu, qalet Emma mwerra aktar minn Arturo kif għanqu lil xulxin bil-biża'. Min int? Staqsitu b'kuraġġ kbir Emma. Hawn fuq, ħarsu hawn fuq fir-rokna, reġa' l-leħen misterjus. Arturo Emma bdew jiflu kull rokna tal-kamra. Emmu, dak ir-raġel fl-inkwatru temm fuq qiegħed ikellimna, qal Arturo. Dak li għandu saqajħu jdejh marbutin b'katina. Rajtu jtebteb għajnejh u jċaqlaq ħalqu. Xi trid minn għandna? Għaliex qed tkellimna? Jaħasrejnuni, snin li marbut hekk mingħajr ma nista' niċċaqlaq. Kull imkien juġani. Ma nafx għaliex pinġini hekk lili l-pittur. Jien qatt m'għamilt xejn ħażin, qalilhom ir-raġel tal-inkwatru mbikkem. Tieħux għalik ħabibta, imma ma tantx kellu idea tajba l-pittur li pinġik għax inkwatru kreħ minn tiegħek m'hawnx. Tomma. Mhux tab xejn tefgħu kemm fuq fir-rokna fejn bil-kemm tidher, qallu Arturo. Da minnu? Nisma' xi ħadd ipespissli. Mhux intu?